L-investigazzjoni tal-Awtorità Maltija s-Servizzi Finanzjarji l-MFSA saret wara li n-numru ta' persuni li investaw fil-Lavalette Multi Manager Property Fund allegaw li dan ma tmexxix tajjeb bil-konsegwenza li tilfu ħafna flus. L-MFSA imponiet fuq il-Bank of Valletta multa amministrattiva ta' 203,150 euro. Din hija r-raba multa li l-MFSA imponit fuq il-bank biex wara li għarqet l-aħħar minn 3 investigazzjonijiet regolatorji dwar il-Lavalette Multi Manager Property Fund, il-bank ġie multat somma totali ta' iktar minn 725,000 euro. Il-bank fi stqarrija qal li għalkemm mhux dejjem qabel mal-metodi jew is-sejbiet tal-MFSA jemmen li f'kull żmien huwa għamel dak kollu li seta' sabiex jikkoopera mal-awtorità matul l-investigazzjonijiet u l-inkjesti varji tagħha. Il-Bord tad-Diretturi tal-Bank of Valletta qal ukoll li flimkien mal-management se jkun qiegħed jindirizza kull kwistjoni relevanti dwar il-Property Fund u se jagħmel minn kollox biex tkun konkluża b'mod sodisfaċenti u appropjat kull materja regolatorja pendenti. L-istess Bord flimkien mal-konsulenti tiegħu se jkun qed janalizza l-komunikazzjoni tal-MFSA fid-dettall u qiegħed jikkonsidra bir-reqqa l-pożizzjoni tiegħu fejn mhux esklus li jkun hemm appell. Il-Bord tal-Bank of Valletta jirrikonoxxi li hemm lezzjonijiet siewa x'wieħed jitgħallem mill-esperjenza tal-Property Fund. Irreaġixxa wkoll il-Finco Treasury Management Limited illi fl-aħħar xhur deret fil-kwistjoni kollha f'isem l-investituri. Finco espremiet is-sodisfazzjon tagħha r-riżultat tal-investigazzjoni tal-MFSA u nnotat li l-MFSA immultat lil Bank of Valletta is-somma massima taħt il-liġi. Il-Finco qalet ukoll li għall-ewwel darba il-Bank of Valletta tratta lill-investituri b'rispett u mhux b'arroganza. Finalment il-Finco qalet li tinsab sodisfatta li b'dan ir-riżultat jista' jkun hemm bidla ta' rispett ġenwin bejn il-bank u l-klijenti tiegħu ta' prodotti finanzjarji.